Wara li din il-ġimgħa l-Awtorità Bankarja Ewropea kkonfermat li l-FIU ta' Malta kisret il-liġi ta' kontra l-ħasil tal-flus, il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista David Casa talab lill-istess awtorità biex tespandi l-investigazzjoni tagħha fit-trattament ta' Nexia BT. Fl-ittra tiegħu l-MP Casa qal li Nexia BT kienet fiċ-ċentru ta' diversi każi ta' ħasil ta' flus u korruzzjoni li jinvolvu lil Bank Pilatus u uffiċjali għolja tal-Gvern Malti. Casa għamel referenza wkoll għall-aħħar rapport tal-FIU li jgħid li għandha tittieħed azzjoni mill-Pulizija kontra l-Ministru Konrad Mizzi. L-aħħar rapport tal-FIU li jgħid li għandha tittieħed azzjoni mill-Pulizija kontra l-Ministru Konrad Mizzi ġi preżentat lil ġudikatura wara li l-awtoritajiet Maltin naqsu milli jieħdu azzjoni. F'kummenti dwar dan Casa qal li l-pjani ta' azzjoni ma jiswew xejn sakemm Nexia BT tkompli taħdem mingħajr konsegwenzi. Żied il-ħtif tal-awtoritajiet regolatorji jiġi konfermat mill-fatt li Nexia BT għadha bil-liċenzja biex taħdem. Ir-rapport jinkludi d-dettalji tal-proċess biex jinfetħu strutturi għal ħasil ta' flus u attentati biex jinfetħu kontijiet tal-bank li kellhom jirċievu flus li ma setgħux jiġu spjegati b'mod leġittimu. Ir-rapport juri wkoll kif l-FIU ġiet ingaġġata minn Karċini ta' Nexia BT li wkoll uffiċjal ta' kontra l-ħasil ta' flus. Juri wkoll kif ġew iffabbrikati dokumenti biex ikunu simili għal dikjarazzjonijiet pubbliċi li saru mill-politiċi u kif informazzjoni importanti nżammet sigrita mill-investigaturi tal-FIU. Kien l-FIU nnifsu li wasal għal dawn il-konklużjonijiet li jkompli qajjem dubji dwar il-fatt li ma ħadet ebda azzjoni. David Casa provda lill-Awtorità Bankarja Ewropea kopja tar-rapport tal-FIU.